Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common vow. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Mela, Salf, intlaqa tajjeb li għamilna l-aħħar darba. Ejja, veru. Ejwa. Tajjeb. Anka bħala views ma' reba beverage, kienem ħafna nies interessaw ruhom. Ifhem ħanajdlek dan huwa suġġett vera interessanti, ġifieri. L-ewwel għax aħna li nafu llum kollu bil-maqlub. Kollu. Minn dak li nafu llum fuq il-Kristjaneżmu. Dispeċi ngħid kelma hekk, imma hija kidba, hija montatura ġifieri. M'hemm xejn Kristu għas xej ma jiffiċerja fil-Kristjanizmu dallu. Il-Kristjanizmu dallu huwa Kristjanizmu politiku iktar minn ħaġa oħra ġifieri. So, naħseb jien ikun hemm interessa ruħu biex jara l-affarijiet eżattament kif evolvew, nimmaġina. Aħna għandna udjenza li mhux tibla dak kollu li għajdu fis-sens tistaqsi ħafna. Ifhem li dan aħna mhux qed dan mhux programm teoloġiku. Ġifieri li hija teoloġija tista' li trid. Jiena li interessawni l-fatti, l-istorja u l-fatti u l-istorja jitkellmu b'mod differenti ħafna minn kif titkellem it-teoloġija. Naturalment it-teoloġija għandha l-aġenda tagħha. L-aġenda ta' teoloġija li tajt li l-Knisja hija ta' Kristu, li hija il-kelma talla, daw maffarijiet ngħidilhom jiena teoloġiċi, jew fimni, addirittura mitoloġiċi, għax fimni, ħafna minna hija mitoloġija ġifieri sewwa. Jien hekk nara ġifieri. Issa Laħadwa konna nitkellmu fuq San Pawl mhux San Pawl. San Pawl jiena ħanerġa' nirrepetiha ġifieri San Pawl kien ludi. Bħalma kienu l-ewwel insara. Il-Kristjaneżmu, il-kelma Kristjani ma kienx tintuża dak iż-żmien. Attwalment kont dal-aħħar kont x'ismu għandna dokumentarju. Il-kelma propja tas-setta kienet l-isem tas-setta kien it-triq. U x'kienu jirreferu għalihom allura il-segwaġġ ta' Kristu? It-triq. Ma kienux Lut. Eżempju meta Josephus Flavius kiteb fuq il-Kristjani tal-bidu, sejħilhom bħala dixxipli ta' Kristu jew Minni ma nafx qal Flavju kun onestament, imma il-fattu sta li sa żmien San Pawl l-ewwel darba li dinstemat il-kelma fi żmien San Pawl il-kelma Kristjani kien f'Antjokja. Dik l-ewwel darba, imma oriġinarjament ġifieri sakemm kienet għadha setta strettament ludija, għax baqgħet ludija San Pawl pereżempju, qabel il-martirju qal jiena ludi, jiena nimxi fuq ir-reliġjon Ebrajka. Dak klim San Pawl għalhekk l-aħħar darba tlekin il-konverżjoni ta' San Pawl ma kienet konverżjoni xejn, imma da irrealizza li dina tista' tkun mod kif ixerret il-Ġudaizmu, anzi ankun eżatt, il-monoteizmu fost il-ġentili billi għamillhom il-ħajjita minn qas diffiċli ġibe kollhom xalfa jagħmlu ċirkonċiżjoni, fimt? U ma jistgħu ma jiklux dik u ma jistgħu xiklu l-oħra, fimt? Ġifieri ħafna nies ma jifhmuwiex di, imma dak iż-żmien li kien rivoluzzjonarju bil-kbir, għanix li Kristu ġibi xibdin bnedmin,
li kien rivoluzzjonarju kien il-monoteizmu. Dik kienet xi ħaġa kompletament ġdida għal-West. Enormement ġdida. Kien kunċett tassew rivoluzzjonarju li jkun hemm Alla wieħed. Dik kienet ir-revoluzzjoni, mhux Kristu, il-monoteizmu. U l-interess ngħidlek naħseb jien tal-ewwel insara kien propja li waslu l-monoteizmu fl-imperu. Bħalma llum, per eżempju, għandek il-Musulmani irridu jwasslu il-Koran u l-Islam fil-West. It's the same story, m'hemm xejn differenti, m'hemm xejn. L-insara kienu interessat biex ngħidulhom hekk, dik kienet setta ġudajka, ludija, li kienet qed tipprova twassal dak li temmeni, li hemm Alla wieħed biss. That's all. Umbagħad biżmiem daw jinqalgħu ħafna stejjer ta' Alla u liben ta' Alla u Kristu li daw stejjer inqalgħu wara u li qalgħu ballan kwiet ġifieri bil-goff. Issa interessanti, per eżempju, li I think it proves a bit of the point. L-ewwel persekuzzjoni nafu biha kienet ta' Neruni. Sewwet ngħid jien. Neruni kien ewwel persegwita l-Insara, kien hemm dak il-famuż ħruq f'Ruma, interessanti ħafna. Ruma dak iż-żmien kienu jsiru ħafna minn dak l-affarijiet. Ma nafx tafx. Le. Ruma. Jiena kważi kont taħt l-impressjoni li mhix 100% vera ta' Neruni laqqas. Le, dak kienu jiġru ħafna. Mela, di tal-ħruq ta' Ruma, di ma kienx xi ħaġa rari. Skużawni mbaddi l-kelma titlabu. Għax nħobbni li. Aj, ta' għaldi. Ix-xadina. Mela, kontet ngħid issa okwieta. Dik qed tiġi regolari Ruma li kun hemm ħruq. Ruma titqis li di ħafna aħna Ruma għandha l-impressjoni kienet kollha palazzi u kienet kollha. Ma kienet hekk. Inti kellek ħafna djar. Kienu jgħidulhom insule. Ġifieri llum jgħidulhom flats. Sewwa. U ġifieri f'binja waħda jqogħdu aktar minn familja. Flats, bħal tal-lum eżatt. Ovvjament, iktar ma titla l-fuq, illum bil-maqlub, iktar ma tkun toqgħod il-fuq, iktar jara l-prezz. Dak iż-żmien kien jinżel il-prezz. U tagħmel sensu. Tagħmel sens, ma kienx hemm il-lift u da. Fil-fatt ħafna nies ngħidulhom dak ngħidulhom il-middle class ta' dak iż-żmien. Ġifieri nies pereżempju li kienu jaħdmu pereżempju mal-gvern biex ngħidu hekk. Daw kienu joqogħdu fil-postijiet l-isfel. Għaliex? Għax waħda li ma kellekx lift, ovvjament. L-għara kien hemm riskju kbir ta' nar. Ruba kien ikun hemm riskju kbir ta' nar. Għax daw ħafna minnhom kienu. X'kien ikun il-kaġun imma? Għax daw ħafna minnhom kienu ikun tal-injam. Jekk mhux tal-injam. Fil-kċina eżempju ngħid minn danek. ċejjen rari kien ikun hemm. Għalhekk kien ikun hemm ħafna fast food. Ruba kien hemm ħafna fast food, ħafna nisma' jafuhomx daw. Il-hamburger ma bintajnex. Ma bintajnex il-hamburger bitaw ir-Rumani. Ħafna nies kienu jiklu barra. Għax ftit kienu dawk in-nies li jżommu kċina. Għax kien hemm riskju kbir ta' nar, aħna u take it for granted dax illum, tixal switch u tixal bozza. Dak iż-żmien kull naqra dawl, kull naqra enerġija, trid tagħmel nar, tqabbad nar. U peress li kienu ħafna x'ismu kienu jkunu tal-injam. Fimt ħafna mill-infrastruttura tal-bini kien ikun tal-injam. Il-biża u r-riskju kbir ta' x'ismu kien preżenti kuljum. Fil-fatt, parti mill-spekulazzjoni tal-bini, għax għarra taħsbu l-spekulazzjoni tal-bini jallum biss Ruma, kienet li xi ħadd pereżempju irid jinnaf jiżviluppa x'imkien. Imma hemm blokka bini. X'kien jagħmel? Kien iqabbad il xi ħadd għax kien hemm kemm trid nies taqattali hemm, u jqabbadhom bil-lejl morru jqabdu dik il-blokka. Jekk imudun nies tubed. Allora dik qabbada. Dan huwa realtà dawn ma fatti. Mbagħad ovvjament di ma tiswa' xejn. Kien imorru jgħidlhom isma' nixtrija ta' b'twil jekk turi noħodha jien. U kien jixtriha u jiżviluppa. This was regular. Issa, il-nar ta' Neruni. Mistoqsija forsi tannik. Iġifieri hekk inti għandek 10 familji jqogħdu ġo blokka, ġifieri bħallhom jixtru s-sular tagħhom jew jikru Jikru dak iż-żmien jikru ta' most of the time kienu jikru.
Tikri kont ġifieri, ma nafx kienu xixtru ġifieri, ma kienu jikru. Fil-fatt ektara daw il-flats kollha kienu magħmulin. Li wara l-ewwel żewġ solari, pereżempju, kien ikun hemm gallerija. U raġuni kienet biex it-tattifi tan-nar ikunu jistgħu jitraw fuq il-gallerija u jitfu la kienu kienu solari għoljin, ta' ġifieri 4-5 solari. Ostja. Eżgur, bħallu meżat, tara taħsbu li Ruma kienet kif jimmaġinaw għadidew, kollha flats, koroħ pesti, il-bicċa l-kbira ġifieri, it-toroq ġifieri Ruma bil-lejba torqoġ kon bl-istorbi li kien ikun hemm. Eżempju City Center li huwa kif nimmaġinaw. Le, jew kollox imħallat. Kollox imħallat, inti fi triq ikollok il-villa ta' Patrizio Roman u ħdejha jkollok flat. Ostja. It was like that, kulħadd jgħix ma' kulħadd hekk kienet. Hekk kien. Ovvjament meta kellek il-Patrizzi daw, mbagħad kien hemm min jgħix ferjas li huma iktar exclusive, per eżempju interessanti. Anka l-lomek l-istess, emmerjas eżempju jennaf. Per eżempju, Giulio Cesari twilet fis-Suburra. Giulio Cesari. Is-Suburra kienet eżekettajt il-mandraċ ta' żmien, ta' żmien il-kavallieri jew ta' żmien Perilu. Ġifieri kien post ikraħ. Ma twilet hemm, alla volja kien nobli, imma ma kellhomx flus, da, Interessanti per eżempju li l-kelma palazz ta' fejn ġejja mill-isem ta' waħda mill-oljiet ta' Ruma, di Palatine Hill. Ġej li smajtaha. Dik minn hemmhekk ġejja ġifieri. Issa da li ġara, da kien hemm x'ismu hawn ta' tliaq ta' żwiemel u dakka fejn joqogħdu n-nies kien ikun tal-injam. Issa ftakar da sissa għad m'hemmx il-Kolosseo Ruma, Kolosseo ġi wara. Sewwa, interessanti għax jidħol fl-istorja tagħna. Kien hemm din il-xisema l-korsa ta' żwiemel, il-bankiet kienu kemm nagħti bidel. Il-bankiet kienu jkunu tal-injam u qabdu. Fimt? Peress li Ruma kienet hemm min jgħid li kienet parti minn xi spekulazzjoni, jista' jkun anka minn Neruni stess. Għax Neruni tibni l-palazz tiegħu. Għax l-istorja kif nafuha li kien miġnun u ħaraq Ruma. Ma kienx miġnun, Neruni ma kienx miġnun. Neruni kien ma kienx imperatur, Neruni kien artist. Neruni kien jirreċta, kien jħobb pikanta, kien jiskandalizza l-kulħadd u ħafna mill-li nafu fuqu, nafuh mill-dawa tiegħu. Immaġinaw, ġifieri daw in-nies, jgħidu hekk, daw id-dojoq, senaturi dojoq, u jitfaċċa dal-imperatur li jitla fuq palku jkanta li kienet oxxenita kbira għalihom dak iż-żmien. U tifhimha. Illu għandna kważi l-istess su ta' Trump kważi biex ma jaħallu ma tlux biex stajja. Imma Neruni attwalment hemm ħafna kideb fuqu pereżempju li qatt idoq il-xisbu tinħaraq. Qasbis kien Ruma. Qasbis kien Ruma meta qabad in-nar. Mar jiġri Ruma, fetaħ il-palazz tiegħu għal poplu Roman biex il-min ħarqet d-dar. I mean, these are the facts, these are facts, ġifieri. Għal min kienet inħarqet d-dar, fetaħ il-palazz biex in-nies morru jqogħdu hemm. Bħalma llum niftu jidna, pereżempju, ġimnejżju skola, fimt? U ħadem kemm felaħ biex jerġa' jibni Ruma. Ovvjament peress ju kien imperatur egoċentriku affarijiet hekk. Waħda mill-li għamel kien il-xismu għalih, il-palazz għalih. Domus Aurea, famuża Domus Aurea. Kulħadd fis-sens anka fenomenu tal-lum il-ġurnata wkoll li isemmu l-affarijiet għalihom. Da dewwa tiegħu li kienu ħafna. Dak li nafu fuq kollu kiteb wara. U ovvjament di bħal l-istorja ta' naf kellek il-lum kuħat jkun ta' Hitler ġifieri għaliex għax Hitler ma jistax jiddependeru ovvjament. Għax il-lum baqa' biss ta' dewwa tiegħu. You know what I mean? This is it. Per eżempju, Stalin kważi meqjus bħala hero minn ħafna xellugin, mhux kważi meqjus bħala hero minn ħafna xellugin, li dak imrem ħafna għar minn Hitler. Ġifieri kif jgħidu l-istorja tinkiteb
minn rebbieħ. Neruni ma kienx rebbieħ, spiċċaw assassinaw, tajruħ. Issa l-interessanti jidi. Meta ġara dal-kas tal-ħruq ta' Ruma, fl-istess żmien. Fl-imsena ngħidu. Qed ngħidu 67. Okay. 67. Dak iż-żmien, jew 60s, dak iż-żminijiet insomma. Dak iż-żmien ma rridx ngħid il-Palestina, għax il-Palestina kedha ma bvintawix ir-Rumani. Fil-Ġudea kien hemm ribellioni kontra Ruma bil-Lut. Għax daw, number 1 ma kienu xaqblu ma' reliġjon waħda, però terġa' daw kienu maksin ħafna bil-Rumani, il-Rumani kull fej kienu jmorru, kienu jaqsu lil dak il-poplu u jirdolu kemm jifilħu biex huma jgħixu tajjeb, taxxi u hekk ġifieri, u kienet saret ir-rivolta kontra Ruma. Sewwa? Neruni bat ġeneral li jismu Vespasianu biex jeqred din ir-rivolta, din il-ġismu, sewwa. Bis-soldati ġifieri kienet. Da bat ġeneral u armata biex tu crash din il-revoluzzjoni li qamet kontra Ruma. Da bridu jkeċċuhom, ġibrat ngħidu 67, ġifieri ftit wara Kristu biex ngħidu hekk sewwa. Issa l-interessanti jiri li dak iż-żmien l-insara kienu meqjusa bħala setta ludija u di ħadd ma jgħidha. Fruma l-insara, mhux fruma biss, il-kapijiet tal-insara kważi kollha kienu sal-year 100 qisu kienu kollha Lut. Kienu għadhom jimxu fuq it-Torah, kienu għadhom jimxu fuq il-liġi ludija, inkluż San Pawl li qala qabel miet eżatt li qal jiena nimxi fuq it-Torah, jiena nadura l-Alla tal-Lut. U tagħmel sens għax il-Vanġeli kienu qas inkitbu. Eżattament, daw kull ma kien hemm, għax di kienet setta ludija. Lajk tal-lanqas inqas. X'ġara? Għaliex kien faċli li waħħal fuq il-Lut. Għalli kienet setta strabba ta' poplu li kien għadu kif qam kontra Ruma. U li kienet il-politika kollha tal-persekuzzjoni tal-insara li ma ngħidux imma biex l-insara jidhru li huma msiken vittmi u qatluhom u għax il-persekuzzjoni, imma l-fatt li dak iż-żmien inti immaġina inti għandek daw in-nies li qabu kontrik f'pajjiżhom bir-raġun kollu, kellhom kull 100 miljun raġun niftehmu. Imma għar-Rumani daw kienu nies li qamu kontrihom. Qed niftehmu. Però allura Neruni x'qabel li għajt. Isma' il-Lut ħarquh għax aħna morna kissirnu ilhom. Easy to sellu għax. Żgur, aħna morna kissirnilhom il-Ġerusalemm u ma ħarqu Ruma. Make sense, really make sense. U din hija l-istorja li ma tingħadx. Ma tingħadx. Sadattant Vespasianu li dik dal-imperatur li kien li bat Neruni biex ikisser biex jeqret il-xisbu għaw il-Lut. Sadattant Ġerusalem kienet għadha ma waqgħatx ħan iċċara l-affarijiet sewwa, imma Vespasianu kien qiegħed dak iż-żmien qiegħed jagħmel scorched earth tactics l-Iżrael. Sewwa, ġifieri kien qiegħed idur il-villages u towns kollha ludin, jeqridhom, jaħraqhom, joqtol il-kulħadd, joħduhom il-siera u naqra sakemm jasal sa Ġerusalem. Qed niftehmu ċara l-istorja. Li ġara dal ma ħax wasal Ġerusalem għaliex għax miet Neruni, mhux miet, qatlu lil Neruni, sewwa, u talbuh imur lura Ruma u għamluh imperatur. Sewwa, miegħu kienħa il-Josefus kien ludi turncoat. X'da qabduh u għatkim li l-rasu li da l-Vespasiani kien laki da Josefus. Għallu, meta qabduh għallu inti sessir imperatur. U xi ġimgħa wara wasal il-messaġġ għallu l isma' inti sessir imperatur. U da għandna ħadhom jaw Ruma ġifieri, baqa' jgħix miegħu, isa l-istorja ta' Ben-Hur.
Kif kien Ben-Hur salvalu ħajtu li gidba kollha dik l-istorja, għax ir-Romani qatt mużaw skjabi, qatt ma użaw frosta fuq il-galeri tagħhom. Il-qaddiba kienu jkunu professional rowers. Mħallsin, bil-paga. Mħallsin. Ġifieri l-istorja gidba kollha ta' wieħed Amerikan, ġifieri, ta' wieħed soldat Amerikan, hija gidba kollha kemm hi. Jiena lek qed ngħid mhux qed ngħid għaliex, għax jiena mhux qed nimmira fuq l-insara, jiena qed nimmira fuq it-tawwiċ storiku li bellawna. Mela, Vespasianu mar Ruma sar imperatur. Waqf floku ħalla lill-ibnu, lil Titus. Niftehmu? Clear? Biex ikompli l-biċċa xogħlu. Mela da, mar sar imperatur, ħalla lill-ibnu, ibnu ħalla kompla fejn ħalla missieru. Sewwa? Attakka Ġerusalem, rebaħa, eret it-tempju, ħa il-teżor tat-tempju. Fil-fatt, hemm kolonna fejn jidru qegħdin iġorru il-berora li kienet tkun tad-deb kbira u hekk affarijiet da, u bil-flus li mill-buti li ġabu minn Ġerusalem sewwa imbena il-famuż Kolosseum. Bekk imbena bil-flus li serqu minn Antillut. Kellhom flus mela. Fibdija ta' kien ikun hemm bħalma minn Napoleon meta ġi Malta żar mal-knejjes u għamin beda jħu il-gandlieri ħollhom u jagħmilhom flus u it's the same thing dan żmani. War is war. M'hemmx biex titfixkel, this is it. M'hemmx biex titfixkel. Qabel forsi kienet nhar iktar brutali millum, I doubt it. Imma that is war. Differenti, kienet differenti. Differenti. Mela, ġifieri sadattant aħna qed ngħidu mela li meta Neruni għamel il-persekuzzjoni tal-insara, dan attwalment kien qed jippersegwita il-għaqda ludija. Mhux lill-insara, mhux għax ħassa l-insara, le, mhux għax Kristu da jinġaqgħu jqum. Continuation ta' This was setta Romana li l-kap tagħhom qal li irid isalva lill-Iżrael, sewwa, li daw mbagħad qajmu revoluzzjoni kontra Ruma, sewwa, and that is the story of naturalment. Neruni qabellu jwaħħal fl-insara x'kienu diġà jidru korroħ mar-Rumani, la għadu. Faċli ġifieri. Anyway, mbagħad ubbena l-Kolosseum. Għaliex, għax Neruni kien diġà beda il-beautification of Rome, meta wara l-inħarqet Ruma u kienet inħarqet biċċa sew minn Ruma, da beda jibni bini aħjar, isbaħ, postom id-dar tiegħu li kienet il-famuża Domus Aurea. Mela, meta Vespasiano sar imperatur biex ma jidirx ikraħ mar-Rumani, sewwa, x'għamel? Waqqa id-dar ta' Neruni. Sewwa? U floka bena l-Kolosseum. Niftebu biex jidher sabiħu. U ibnu, għaxu ma tibnu wara jaħsar l-imperaturu wkoll. Ġifieri, ara kemmi l-istorja ta' Neruni hija marbuta mal-lut u di konsegwenza mal-insara. Imma l-insara dak isma kienux l-insara, dak ismi kienu setta ludija. Kif qed ngħidu San Pawl baqa' sal-aħħar jgħid jiena nimxi fuq it-Tora, jiena nimxi fuq il-liġi ta' Mose, sal-aħħar jiena ludi kien jgħid. Ma kien hemm setta waħda organizzata jew kienu fragmented. Ismani ħanajdlek dak iż-żmien naħseb dak iż-żmien kien naħseb kienet iktar maquda minn żminijiet ta' wara. Għaliex? Għarrajt. Għax dak iż-żmien kellhom idea waħda, monoteizmu. Kada da friska wkoll. Kienata eżatt, u dan bħal kull moviment ieħor u għal-bidu bħal soċjaliżmu, bħal naziżmu, ta' dejjem tibda idea waħda. U mbagħad ovvjament daw il-movimenti ikunu magħmuli minn ħafna nies, kulħadd jibda bil-verżjonijiet tiegħu, u mbagħad jibdew jinqasmu kellna każ ċar ġifieri għalija fil-20 seklu tal-soċjaliżmu. Soċjaliżmu nqasam. Ġifieri Marx ħoloq il-komunizmu li minnu ħareġ is-soċjaliżmu u mbagħad inqasam fil-nazzjonal soċjaliżm, niftehmu il-national socialism ta' Hitler
fil-faxxiżmu ta' Mussolini, għax daw ir-rut tagħhom hija it-tnej li hija s-soċjaliżmu, sewwa, u l-komuniżmu Marxista. Fimt? U l-ġlieda ġifieri kienet intestinal bejn daw it-tlieta, ġifieri aħna minn għalina li l-faxxisti u l-nazisti kontra menti daw kienu l-istess ħaġa l-insara. Issa, tax nżammej ċinot, inkella interessanti li fil-110 ġifiri qed ngħidu fl-ewwel seklu ġifiri, ġifiri 100 sena, kemm 70 sena wara l-mewt ta' Kristu naqra iktar, xi diżajn sena. Din irrid ngħidha u ħadd ma jgħidha qasdi. L-antisemitiżmu il-mibeda li għallut, għada d-deja sal-lum, ġifiri qed ngħidu l-Holocaust, whatever, dil-mibeda għaxja mibeda speċjali, irdu nammettuha li għaw mibeda lej dan il-poplu. Din hija għalija huwa id-dnub oriġinali tal-Kristjaneżmu. Għax kien il-Kristjaneżmu li ħoloq l-antisemitizmu, il-mibeda lejn il-lut, u ħoloqa għaliex għax inti at this stage wara il-qawmin tal-lut kontra Ruma, ħafna Gentiles, ġifiri nis Rumani, Grigi, li kienu saru nsara, daw ridu jinqataw minn mal-lut, għallu, aħna m'għandniex naqsmu ta' aħna għax San Pawl lab loba, lab karta li qal isma' jiena qed inkabbar din datwem minn falla wieħed. U rnexxielu biġliet mal-Knisja oriġinali ta' Ġerusalem, għax il-Knisja oriġinali ta' Ġerusalem, u din interessanti, aħna San Pietru kien l-ewwel papa, mu veru xejn. L-ewwel mexxej tal-Knisja wara Kristu kien Hoħ, ġagbu. Sewwa. Fil-fatt, meta San Pietru fl-aħħar wara ħafna ġlied ma' San Pawl intaqa' miegħu u aċċetta l-idea li il-xisimhom il-ġentili jista' jsiru parti minn din ix-xirka ġdida l-udija u jista' ma jagħmlux ċirkonċiżjoni. San Pietru kellu problema ma' hu Kristu ġagbu li kien imexxi il-Knisja ta' Ġerusalem li hija awtomatikament kien l-ewwel mexxej, l-ewwel papa ġifieri, biex jara kif se jispjegajielu din l-affari, kif se jispjegalu li kellu jċedi għal San Pawl. Għax San Pawl tidaħħal il-ġentili. Il-Knisja oriġinali ta' Kristu immexxija minn Hoħ ma riditx għax qalu aħna lut. U daw ma jistax ikunu lut għax daw ġentili. Sewwa. San Pietru, ma kredu San Pietru, da wara pressjoni u ġlied u ġlied kbir bejnu bejn San Pawl, ċeda. Għax derlu li jaqbel, għax kien jaqbel. Bħala ideoloġija ġifieri. ċeda bħala ideoloġija li jistgħu jdaħlu l-ġentili li daw jibdew jitqisu bħala lut mhux bħala nsara, anka jekk m'għamlux iċ-ċirkonċiżjoni. These are the facts. Din hija dawn huma l-fatti tal-bidu tal-Knisja. Jgħidu x'jgħid ħadd ieħor jekk tmur tfittex ġa ssib. Ma ssib xejn iżjed. L-affarijiet l-oħra ġew wara, nkitbu l-Vanġelju kulħadd jivvinta. Kulħadd jivvinta li jaqbel skont il-politika ta' dak iż-żmien. Kellek il-ċertu Anastasju ta' minn Antjokja. Issa mela ħafna nies realizzaw illum li l-Knisja l-qawwa tagħha kienet il-Middle East u n-Nord Afrika, mhux Ruma. Ruma l-inqas li kienet b'saħħitha. Ngħidu l-early Christian. Sakemm l-Arab ikkolonizzaw u baqgħu hemm l-Afrika ta' fuq u l-Middle East. Sewwa, dak kien kollu nisrani. Mbagħad ġew l-Arab, il-Musulmani, ikkolonizzawh, imma m'għamlux bħal m'għamlu l-Ewropej, l-Indja telqu, baqgħu hemm, għamluh tagħhom. Sewwa, imma hemmhekk kienet l-ikbar qawwa tar-reliġjon nisranija. Hemm kienet Antjokja pereżempju,
x'imkien Turkija b'ginnaħiet hemmhekk. Mela dat Atanasju minn Turkija, fimt, beda jgħid għallhom l-insara għax ħanalek kif jiġri. Once li il-xisimhom il-Gentiles, għax ma sajdlhom ġentili, għax ma niftemux aħna. Bdew jikbru, they started taking over, that ngħidu 110 BC. Sewa. Da bdew. BC jew Sorry, AD, sorry. AD, 110 AD, BC ma sax ikun. Da, meta, għax again, sa l-ewwel mit-sena, il-gbarat tal-Knisja kienu kollha lut. Kollha l-isfijiet biex ngħidulhom hekk, kollha lut. Meta bdiet tinfirex, ħafna mill-gbarat dew ikunu Gentiles, nies ġifieri Griegi, Rumani u affarijiet hekk. Daqqa waħda da Atanasju ħareġ ittra, allum ismu inqataw minn mal-lut, inqataw minn mat-Torah, inqataw għax daw huma nies ħżiena. Dawn huma dak hawn qatlu l-Kristu u minn hemm bdiet il-mibeda għall-lut li waslet il-min beda jindirizza. lill-insara li ma kinux lut. All right, okay. Fimt? Ġifieri daw, they took it over, daw ġifieri jagħmlu kolb ta' stat kważi, you know, il-Krista ta' Ġerużalem mietet mewta naturali, mbagħad spiċċata għax ovvjament di kienet żgħira u ħafna mill-lut baqgħu ma jaċċettawx li Kristu kien il-Messija u bir-raġun. Issa l-istorja ikbar minn hekk imma, issa l-come to it. Anyway, u da ħareġ dalxis, għalhom isma' titċabsux mal-lut ta' għax daw in-nies huma nies ħżiena u ma nies li qatlu l-Kristu u hemm dal-ewwel. Kienet il-motivazzjoni tiegħu li joħroġ b'dal-istate. Għax l-lut kienu diġà meqjusin bħala nies li huma ostili għall-Imperu Ruman. Daw ma rridux jidhru bħala nies ostili għall-Imperu Ruman. Daw in-nies li konvertew għal din ir-reliġjoni ġdida li kienet tagħti tagħmel li m'għandu xejn. Niftehmu. Ġifieri, u daw filli qalu isma' aħna se nsiru lut, Alla volja maħniex lut. This is the whole story ta'. Daw il-converts ġodda li aħna jdlhom insara llum, daw kienu nies li qalu aħna rridu naqdu ma' din is-setta ta' reliġjon Ġudajka, Ludija, mingħajr ma aħna lut. This is the real story. This is the real historical, these are the real historical facts. Mhux it-teoloġija, mhux it-talim ta' dinu ma l-fatti kif huma. U ħafna nies kienu jikkonvertu mill-paganizmu, ġifieri. Iva, għax ngħidlek dak iż-żmien kienu moda ħafna daw ir-reliġjonijiet ngħidulhom mystery religions. Bħalma llum pereżempju ma żgħażagħ moda x'jisimgħu is-soċjaliżmu pereżempju, għax idher sabiħ, inħobb il-lajri u naqsmu l-ġid flimkien. Dan huma affarijiet li tgħin il-proxmu, dawn huma ideat xellugin li daw ma twildux ma' Marx, daw ilhom jeżistu fil-umanità minn dejjem ġifieri, sewwa, aktar u aktar, meta kellek soċjetà imperjalistika. Palma kellna sabtet ilu l-Ingilterra li kienet imperjalista, fimt? Mbagħad u r-renjanti Ewropej, għalhekk inħoloq il-Marxizmu, kull ma għamel ta' jesem ġdid l-politika xellugija li kienet ilha ġejja jiena għalek minn żmien minn dun ħala għaliex għax l-idea ta' tejn il-proxmu taqsam mal-oħrajn hija idea rivoluzzjonarja marbuta mal-monoteizmu. U l-monoteizmu huwa il-reliġjon ludija. This is it. Wara mbagħad bdejna nivvintaw u nikdbu ngħidu ċuċati, ngħidu l-merijiet, imma huwa kollu kideb, il-reliġjon Nisranija twildet bħala setta ludija li bdiet taċċetta fosta nies li ma kinux ċirkonċiżi jew li ma kinux ta' discendenza ludija. Di għadek ma ħaġa, nixtieq nespandu ħarra żgħira oħra li isu ix-xellug huwa l-byproduct tal-Kristjaneżmu. Qed nifhimha sew jew. Jibna l-lekx il-byproduct, jiena ngħidlek, well, yes, ħanalek għaliex yes. Għaliex dak il-filosofiji kollha li twildu, speċjalment il-moderni,
fejn twildu. Fiħdan ċiviltà ġudeo-kristjana. Marx twilet nisrani. Ġifieri da Marx ideali li kienu diġà ilhom hemm, niftehmu, u just għamillhom firma. Għal dawn vintajthom jien. Metri mhux vera assolutament. Din l-idea li tħobb il-proxmu, ħares lej il-Marxizmu, sewwa, u ħares il-Kristjanizmu. Insa il-Knisja kif nafu għallum, għax il-Knisja kif nafu għallum, u mal-Marxisti meta jkunu fil-gvern. Korrotti. Imma these are the facts, taġibi, daħat ma jgħidhom dal-affarijiet, għat jibża jgħidhom, ma nafx għalli, jo ħafna nis m'għandhomx ħila jagħmlu 1+1, ġifieri. Imma inti għandek reliġjon li bdiet bħala kif naqbad ngħid, tagħti kif naqbad ngħid tama lil nies li m'għandhom xejn bħalma kienu l-Siera, bħalma kienu l-fqar, Ruma, you know, li jekk anka f'did dinja insertajta għana twilit zopp, ħanajduha. Bella tmut, mux se tkun zopp, ma se tkun fil-ġenna, u se tkun qiegħed tixxara, u tiġri man-nisa. L-ideali mbagħad ħada Mohammed għamilha iktar kif naqbad ngħid, iktar ngħidla vulgari, speċa madella alla bħala aħħabi. Aħħab in-nisa bil-Malti, muritik 27 jew 72 x'jisimgħu, verġni, ngħiduha kif inhi. Għax ir-reġjoni huma hekk, ir-reġjon kollha iwedu bħal politiċi. Fil-fatt bejn ir-reliġjon u l-politika m'hemm differenza assolutament xejn. It's all based on isbajna ħantik. Jekk tivvota lija, jekk tingħaqad miegħi, jiena sentik din. Però normalment ikun doħħan. Meta niġu għal-fatti ma ssib xejn attwalment. Ġifieri, jiena ngħid ir-reliġjon u xajdula di l-kelma ideoloġija m'hemmx differenza bihom, differenza hija waħda jagħta waħda le. Ma l-qijad huma l-istess. Allora inti kellek Marxizmu li hemm falla, u Marx għamlu ma hemmx falla. Għamlu iktar x'ismu ġifieri, iktar materialista. Però bażikament they're trying to sell the same product, the same exact product. Issa, dan qed nitkellmu fl-ewwel insara meta ħanajda hekk, meta l-Marxisti għadhom fl-oppożizzjoni. Sewwa, meta l-Marxisti kunu fl-oppożizzjoni għadha ma sarx ir-revoluzzjoni bħal Castro pereżempju, daw jgħid lin-nies li issa mbagħad dan ikun jien fil-gvern stradjar b'xej u b'xej kollox b'xej, meta rebaħ il-Kuba l-affarijiet inbidlu. Sewwa, ma baqax kollox b'xej, u hekk tajt nofs ta' kelma kontra il-komunizmu ta' Castro, jitfaw il-ħabs, jittorturak, joqtluk, affarijiet. Għaliex? This is the story of humanity. Mhux fiex titfixkel. X'ġara, mela, għanet ngħidu l-ewwel minus kbir kien, propinoti għaj, meta bdejna ngħidu isma' il-lut huwa dawk li qatlu l-Kristu, l-insara, u ħoloq l-antisemitizmu. Li għalija il-fulkrum tiegħu kien l-Holocaust li għamel Hitler. Hitler wara kollox kien Catholic, dik il-Iżrani. Bħalma kienu in-Nazisti kollha. Ġifieri fin-Naziżmu kien ġifieri il-Kristjaneżmu kien parti bil-fors, kull ħaġa li ħarġet mill-Ewropa dal-aħħar 2000 sena, hija ġudeo-kristjana, hija kristjana nisranija, kollox. Mela, anything that happens within fl-Ewropa tal-aħħar 2000 sena, mill-kristjaneżmu sal-Marxizmu huwa l-frott tal-kristjaneżmu. Bil-fors, għax dik il-filosofija. Ovvjament, bizbir tħaltet mal-filosofiji Griegi u affarijiet hekk, imma attualment il-bażi tal-inna jista' jkollok kek ta' ċikkolata, jista' jkollok kek tal-lumi, jista' jkollok kek tal-strawberry. Imma l-bażi hija l-istess waħda, hija l-mod naħseb ma nifhimx fis-tisir.
Diki, il-bażi hija dik, ħareġ fl-Ewropa huwa kollu il-frott tal-Kristjaneżmu. Il-Kristjaneżmu ma kien xejn oriġinarjament għajr setta ludija. Mela l-ewwel evoluzzjoni kienet li San Pawl li ddeċieda li għalih l-importanti li wassal il-messaġġ tal-monoteizmu, mela qal aħjar li nista' nagħmelu li ndaħħal il-ċisimhom miegħi wkoll. Il-ġentili miegħi wkoll. Fimt? U dak kien l-ewwel majnas biex ngħidu hekk, l-ewwel darba li bdiet l-evoluzzjoni jew tainting kif taqbad tgħidla. Kelma tajba tainting naħseb. Ma kelma Maltija, qiegħed tniġġes, it-tniġġis tal-idea oriġinali. Tal-moviment oriġinali li kien jismu it-triq. It-triq għal-mixja ta' wara il-liġi ta' Mosè. Kristu kien jimxi wara l-liġi ta' Mosè, qatt ma besa wara xejn iżjed. Ġifieri inti meta għandek il-Pentekoste għadux nizal għall-Ispiritu Santu, dik kienet festa ludija dak iż-żmien. Għalhekk kienu qegħdin flimkien. Meta Kristu għamel l-aħħar ċena kien qiegħed jagħmel il-Passover, dik hija festa ludija. Meta qal missieri kienet jirreferi għal Jahwe. Meta qal ħobb il-lajrek, ħobb il-ludi ieħor. These are the blood effects. Tista' ddum tajt u toħloq teoloġiji għax il-fatti huma fatti. Issek tittemmen mod ieħor għax il-fida x'imbagħad San Pawl dik jagħmel San Pawl. San Pawl qal l-importanti li temmen. Mhux li latti, mhux kemm inti tajjeb, li temmen li Kristu Alla. Meta il-bażi ta' kollox saret dik, mela ras spiċċa kollox. Ras bejna ngħidu jekk temmen tajjeb, jekk inventix ludi u temmen li Kristu kien il-Messija li bentalla, mela allura tista' toqgħod magħna. Qed niftehmu mela hekk bdiet l-evoluzzjoni, ma bdejna ninqataw minn mal-Lut għax il-Lut kienu ribelli li qamu. U mbagħad biex taxxaqa fil-132 wara Kristu kien hemm rivolta oħra Ġerusalem. Il-Lut reġgħu qamu kontra l-Lut għax kontra r-Rumani għax ir-Rumani kienu demelu. Għamin daw kienu fimni kolonizzaturi marru jmorru hemm jagħmlu lek ħafna taxxi biex huma jeħdu l-flus f'pajjiżhom u jgħixu tajjeb u inti u għifżaxit mill-Malti, u inti tħu paċenzja. Fimt? U dak kien hemm ċertu wieħed Bar Kokba tfisser iben il-kewba. Interessanti li sem. Li tagħmel rivolta oħra, dak kien hemm l-Imperatur Adrianu. U l-importanti li anke għall-politika tal-lum li nafuha. Adrianu bat armata u tħanżlu l-orġa li saret hemmhekk ta' kontra l-Lut kienet tal-waħx. U da eret il-Ġerusalem, bidila bena belt oħra fuqha li kienet belt Rumana, u bidel li sema r-reġun. U hekk tibda kontroversja li għadha d-dejja sal-lum. M'għandix tkun imma hekk. U da bidel li sema tal-post, ġifieri minn Ġudea u Sammarija u hekk, bidel il-post bidel l-ismu għal Palestina. Ġifieri il-kelma Palestina hija konstrakt koloniali. It's as simple as that. U semmija Palestina għaliex għax imsemmija għal Palestina huma il-Filistins. Il-Filistins kienu l-ikbar edewwa tal-Lut, għala biex jippuxtihom bil-Malti, semmija għall-ikbar edewwa tal-Lut. Bħalma llum pereżempju, naf ikollok daw li huma protestaw u jgħidu l-Lut li huma nazisti, li huma għaliex. Qed jgħiduhom bl-ikbar għadu li kellhom. Bas tistaġeb kif l-istorja tirrepeteruha, jiena nsiba vera tal-waħx l-affari, kif l-istorja tirrepeteruha u ma nindonawx li qed nagħmlu l-istess affarijiet li dejjem għamilna. L-istess mibeda, l-istess antisemitiżmu li huwa frott tal-Kristjaneżmu. Dawn huma l-fatti, jekk hawn xi ħadd jista' jippruva li mod ieħor, please, jiena lest li niltaqa' miegħu, lest li nitkellem miegħu, m'għandix problema. Mela allura il-gap bej l-insara u l-Lut kompla kiber u waħda sewe,
waħda sew. Daw kienu żminijiet meta bdew jitfaċċaw il-Vanġeli. Niftehmu? Bil-Grik. Bil-Grik. Mela da, min bniedem ludi rabbi, għax, again, dak kien rabbi, Kristu kien rabbi, min drab lubi, daqqa waħda ngħidu l-istorja tiegħu bil-Grik. Għaliex? Għax inti isek għandek illum jekk tittamel song u tittamel hit, tamela bl-Ingliż. It's as simple as that. Ejna jekk nħoss namel da simili, illum il-fokus tad-dinja l-imperu tal-lum u għal-Amerika. Hobbu u għobodu, daku mal-fatti, inti dejjem għandek fokus kbir għaddej fil-xisimoma u fil-tull-istorja tal-bniedem. Ġifiri, per eżempju, fil-Renaxximent, kien fil-Medjuevu, per eżempju, kellek il-Portugal, per eżempju, meta beda Rinaxximent, u mbagħad fil-16th century kienet xisimaw, Spanja, u n-naħa l-oħra kellek l-Imperu Ottoman, ġifiri, da dejjem kellek imperi, u nistaw indubu niġġieldu kontri għadi, għax di mosta tembidel għat, għax dan huma regoli. Min jemmen falla ngħidlhom ir-regoli tal-lajn, u minn ma jemmenx falla ngħidlhom ir-regoli tan-natura. Li aħna m'għandna ebda jett fuqhom, daqs kemm għandna ħila inwaqfu il-ħeri, diġi farrak il-Malta. Daqshekk għandna ħila nbidlu daw ir-regoli, għadha ma regoli beyond us. Aħna naħluha frasna ħasra, guys. Aħna nemel ħdej il-natura. U nut li noqogħdu ngħidu għax da mussew, għax da ma naqbilx miegħu, għax in-natura telek aħjar għalik, imma jien hekk irrid. It's as simple as that, ġifieri. There is no way of changing rules. No way. Tista' tipprova, ma dejjem tispiċċa tmur int minn taħt, m'għandekx fiex titfixkel. Mela, fej konna wasanna, għax ninteleb jien. Ma għamilna dejtur talla. Ejwa, ma interessanti. Sena 1-3 wara Kristu. Mela, aħna tnajdu, fil-132 kien hemm ir-rivoluzzjoni ta' Bar Kokhba, reġa' kibret il-gap, dak iż-żmien bdew jinkitbu l-Vanġeli u iktar u iktar dejna ninqataw mill-idea ta' setta ludija, sewwa. In-nies li kienu qed imexxu issa m'għadhomx lut, m'għandniex immorru sinagoga li tolbu, imma bdejna saret setta fej kulħadd jaqsam ma' kulħadd, il-kapijiet huma kollha ta' mentalità greko-romana, jiġifieri ara x'evoluzzjoni, Ara x'evoluzzjoni, isek kif naqbad ngħid xi ħaġa li bdiet pereżempju l-Italja u evolviet u saret internazzjonali, affarijiet il-kas tal-Amerika, pereżempju, l-Amerika bdiet bħala kolonja Ingliża. U llum saret superpotenza li m'għandax taqsam xejn assolutament mal-Ingliżi biex ngħidu hekk, anzi spiċċaw l-edewa tagħhom għal ħafna żmien. Għal ħafna żmien aħna nisma' mhuwiex di li ħafna żmien l-ikbar għadu tal-Amerika kienet l-Ingilterra. Għal ħafna żmien ġifieri mhux ftit, għal ħafna żmien kien hemm żmien ġifieri qed nitkellmu fil-19th century ta' ġifieri regoli fil-20th century. Fej l-Amerika kienet qed taħsibha li tinvadi l-Kanada pereżempju, issa da riċenti ta' mhux kien hemm tensjonijiet kbar ġifieri. Ġifieri ara taħsbu li daw ta' Trump u daw affarijiet tal-lum. Daw affarijiet li huma hemm li min ma jafx il-history jaqbel joqgħod kont ma jitkellem xejn għax ta' ċuċ. Għax dawn mhumiex affarijiet ġodda tal-lum, daw affarijiet li ilhom għaddejjin u għaddejjin u għaddejjin. Mela, u mbagħad ġi the big break. The big break kien fis-sena 313. Fis-sena 300, ġifieri qed titkellmu 300 sena, immaġina fi 300 sena kif evolvit l-idea tal-Kristjaneżmu, Immaġina li l-lut issa bdejna ngħidulhom l-edewwa tagħna, dawk li kienu missirijietna. Qed niftehmu il-missirijiet tal-Kristjaneżmu kienu l-lut. Daqqa waħda bdejna ngħidulhom nies moqżiża, nies li iktar tajjeb mejtin mill-ħajjin, u beda l-antisemitiżmu. Fis-sena 300 dik id-data li għadlek insex kienet issa. 13, tfaċċa Kostantinu. Tfaċċa Kostantinu qabel għaxu Kostantinu sa dan it-tant Ruma kienet
fractured. Konstantinu kien l-imperatur. Wieħed mill-imperaturi. Wieħed. Alright. Kienu 3. U da kien bdem ambizzjuż ħafna. Ara kemm jgħidu affarijiet fuq għax Konstantinu kien bniedem ambizzjuż u bniedem li kien ħobb il-poter. Tant kien ħobb il-poter, xtaw ta' minn eżemmi, li martu li kienet, ħanara kif kienet, ta' martu t-tini wahda, għaxu kellu u kien mizzewċ il-wahda, Konstantinu kien mizzewċ mara li biex ikunu najs maħħa jgħidu li kienet it-tifla ta' wieħed li kien ħobb li jaħdem fil-istalel ta' Żwiemel. Ġifieri ma kienx ċanses għalli kienet prostituta, insomma. Biex taħdem mbagħad tispiċċa ma' imperatur, there must have been a reason. U li kellha tifel. Sewwa. Mbagħad għax kellu rid joħseb il-karriera, rid jimxi l-qudiem, divorzja, talaqa, il-di, u żewweġ oħra nobli. Naħseb jiena min jaf l-istoria ta' Napoleon għamel l-istess ħaġa. Kellu mara Josephine Beauharnais, meta sar imperatur, id-divorzja u żewweġ it-tifla tal-imperatur tal-Awstrija. The same story. Exactly the same story. Mela, da kellu da tifel minna li zammu bħala prinċep u ekku da. One fine day di l-ewwel waħda mill-oħra kellu 2 oħra. Sewwa. Di li żewġitu t-tieni darba bdiet tissebsib fil-pudne għatlu smatlu daka se jqum kontrik ta' qed jagħmel komplott kontrik ta' biex joqtlok u joħodlok it-tron. U da jaħsibha darbtejn dal-kbir Konstantinu li salva l-insara u qatlu. Qatlu. Il-libnu. Qatlu. Obbu il-famuża Santa Elena, sewwa, li ma kellix grazzja xej mat-tieni mara, għatlu isma' għatlu dik mhux vera ta' joħodha kontrik, għatlu dik il-mara tiegħek biex jilħu tfal tiegħek. Da emmina lil Santa Elena u qatel il-mara. Tal-ġalitu joqtol il-libnu. Għadu ma fatti. Għatlu għabbot pera ikraħe, sakru għaf banju. Dajdulu tepidarju, fej kunem ħafna sħana, isa sona biex najdulu għek, u ħalla għajem sa' kem mietet, sa' kem fgat, bisħana. Da huwa il-Gvir Konstantinu biex inkunu nafu xet nitkelmu sewwa. U li waslet bal-qtil ta' t-tilimara tiegħu kienet il-famuża Santa Elena. Sewwa. Il-istess Santa Elena. Santa Elena ta' Birkirkar. Ma biex di kun, bat għandek il-tipel taħħa mejdulu Sor Muċattu dan. Biex nkun nafu l-history, mux il-mitoloġija, għax dak l-ħna da napullu ma kollu mitoloġija. Mela, da Konstantinu ma kien raġel tajjeb xej, imma kien bnidem ambizzjuż ħafna u bla skrupli ta' xej. Da kienu 3 imperaturi, għax kien sar il-ftejm, ġbiketila għaddeja da' xej di, għax Ruma kienet spiċċat dizastru ġibiri, kienet spiċċat dizastru. Gwerer ċivili u affarietek, u darit jikkonsolida il-Ruma jerġa'. Mela l-ewwel ħeres mi wieħed, u mbagħad kien baqa' Massenzju li kien l-imperatur ta' Ruma għax hu kien qiegħed naħa tal-Galja fuq in-nord ġifieri. Anyway, da spiċċa għamel gwerra da Massenzju, kien hemm il-famuża storja Noxinjo Vinces li din hija kollha gidba, għaliex. Number 1. Dak iż-żmien meta kien jiktbu l-istejjer fuq il-gwerer aw fuq exploits ta' xi eroj kbir hekk li ta' xi battalja normalment. It was norm, għaxan fit ma nafuhom xillum. It was one of the norms tal-istili ta' dak iż-żmien. Li inti meta tikteb, għax dak iż-żmien meta kont tikteb ma kunux jinteressom fil-fatti, kien iktar jinteressom li titfaħħar il-ġeneral li rebaħ, niftehmu. U kienet norm li meta titkellem fuq xi ġeneral li rebaħ battalja kbira, fl-istorja ddaħħal il-ħolma li kull ħolom qabel il-battalja. Li bija rebaħ.
This was norm. Ruma dak iż-żmien, fil-letteratura rumana kienet norma. Mela allura meta xi ħadd kiteb l-istorja ta' Kostantinu kif rebaħ il-Mazzenzju, għax qabel il-battalja ħolhom li se jirbaħ bis-saħħa tas-salib. Issa Kostantinu kien raġel clever ħafna, ħafna. Kostantinu wiret imperu fej xejdu l-għamaw il-soċjetà kienet inbidlet ħafna, it-twemmin li kellhom sa dak iż-żmien, ġifieri qed ngħidu l-paganiżmu kien beda jitfarlak, beda jispiċċa, taf xi jiġri bħal meta ġara l-Knisja wara l-Konċilju, ħadd ma bqa' jmur il-Knisja, you know, u dar xi ħaġa biex jaqgħad ir-Ruma. Ruma spiċċa, dar wiret imperu farrak, imkisser, you know, in-nies m'għadhomx jemmnu fl-Alla ta' qabel, għax illum, you know, m'għadhomx imuru l-Knisja. Qed nitkellem hekk to put things into perspective biex nifhmu illum nifhmu dak iż-żmien li jiġri llum. U dak kien hemm din il-setta li minkejja li kienet maqsuma u mfarka, ġifieri dak iż-żmien l-insara ma kinux ħaġa waħda. L-insara kienu 100 miljun setta. Kulħadd jemmel min jaħseb hekk, min jaħseb li Kristu kien Alla, min jaħseb li Kristu kien raġel tajjeb, u min jaħseb li hekk, u min jaħseb li hekk. Ma kienx hemm one belief, xej assolutament. Kien hemm ħafna, però daw in-nies taf x'kellhom? Daw kellhom infrastruttura tajba. Kellhom kienu organizzati f'kelma waħda, you know, ġifri kellhom l-iswijiet tagħhom, u kellhom djakni, u kellhom hekk, u kontatti minn pajjiż għal ieħor, u da għal isma' x'ismu għaw il-paganiżmu ħadd madu jemmel li Apollo, m'għadhomx jemmnu daw in-nies speċi. Il-Kristjaneżmu kien b'saħħtu għaliex għax isu bħal-lum il-woke. L-istess kien il-Kristjaneżmu dak iż-żmien. Il-woke tal-lum. Da ħataf in-nies għax in-nies beda jwedhom, you know, li d-batija tiegħek se tissarraf fid-dinja l-oħra u li mussew, l-sinjur u l-fqir u l-miskin u nejnu l-manuvatut u da. It was exactly kif inhi today illum. Eżatt kif inhi llum. U li kienet popolari, ovvjament, realment da kien jaf li ħafna mill-fqar, ovvjament, ħafna mis-soldati kienu minn familji fqar, l-istess bħallum, għax illum, mux se jmur it-tifel ta' Trump, għanna jitħol soldat, it-tifel ta' wieħed iswed li l-gvern wedu u jtieħ futur jekk jidħol fl-armata, għax inti tidħol fl-armata, ħafna nies ġifieri l-Amerika inti għandek two options. Jew tidħol università jekk inti fqir, jew tidħol università bis-saħħa ta' scholarship. U ħafna pereżempju s-Suwed l-scholarships ikunu fl-sports. Ejju. Għax daw għalihom li jkollhom it-tim tal-futbol b'saħħtu hija prestiġjuż. Allura inti idaħluk fil-sports u tistudja. Marketing tajjeb għall-ostja għall-università. Ovvjament, tkun li hemm bżonn tkun tajjeb għall-sports. Le ġifieri l-sports l-universitajiet jużawh bħala marketing. Iva, eżatt, għalhekk qed ngħidlek, allura jon kellha mod ieħor kif tista' titla' the social ladder. Li huwa li tidħol fl-armata, għaliex? Għax inti tidħol fl-armata ċuċ u toħroġ minn hemm pereżempju espert fil-computers, jew espert fil-communication, jew espert fil-inġinerija. Għaliex? Għax l-armata ittik edukazzjoni. Ruma kienet l-istess. Ruma hekk tidħol fl-armata wara ċertu żmien, itik għalqa, itik biċ-ċart u ssir dak iż-żmien aħna jdu bidwi l-lum, u dak iż-żmien bidwi kien entrepreneur. Fimt ġifieri this is how it worked. Mela, ta' Kostantinu kien jaf li l-biċċa l-kbira tal-fqar kienu żara, għax daw kienu jitwhom tama li xi darba daw se they're going to get dak li maħadux din id-dinja, sewwa. Is-soldatari għallhom ikdbu, għamlu s-sinjal tal-insara fuq it-tarki tagħna. Għalli dawk jasbukom magħhom. Fimtu ma jġildunniex, u dak li ġara, uħa, ħal imperu kollu fideħ. Ġifiri da, ħal imperu kollu fideħ. Ġifiri aħna inti kellek l-imperu maqsum fi tlieta. U da spiċċa, għara kem kien raġel ambizzjuż, ħal imperu kollu fideħ, imma kellu problema. Bissa jaqdu. Għax inti kellek immaġinak, inti għandek imperu, fej għandek min jemmen fek, min jaħseb hekk, min jaħseb hekk. Għamel l-istess ħaġa li jagħmlu ir-rejt Spanjoli wara r-rikonkista.
Rekonkista ġifieri għal min ma jafx, Spanja kienet taħt l-Arab, taħt l-Islam, kien hemm gwerer li damu sekli ġifieri sakemm kaħat jiftakar for eżempju bil-film ta' El Cid li kien wieħed mill-heroes. Ukoll anke l-istorja li nafu ta' El Cid hija tawwieġa l-Alla. Anyway, u da qalu isma' biex jaqdu l-imperu, biex jaqdu ir-renju tagħhom, Isabella u x'ismu, u Ferdinandu, qalu isma' aħna reliġjon waħda, mela l-Lut inkeċċuhom. Sewwa? U l-Arab li tkeċċuhom il-barra dawk tilfuda. U l-Lut peress da mhumiex insara, inkeċċuhom ukoll. Sewwa? Sakemm ma jikkonvertux. Kien hemm ħafna li qalu nikkonvertu, kien hemm ħafna li baqalu jikkonvertu biex jibqgħu hemm u baqgħu jipprattikaw il-ludi il-reġjon ludija u nħolqot l-famuża Inkwiżizzjoni. L-Inkwiżizzjoni għalhekk ħalqet inħolqot. Mela biex jaqbdu il-lud li baqgħu jipprattikaw ir-reġjon ludija. Għalhekk qed ngħidlek jiena l-antisemitiżmu huwa l-ikbar dnub tar-reliġjon Nisranija li huwa dnub ħafna ikbar mill-affarijiet kollha li għamlet fl-opinjoni tiegħi. Nħolqot mibeda u tajd l-Islam ħareġ l-Islam l-lum ħafna skolari isuħ bħala setta nisranija oħra. Is an offshoot of Christianity. L-Islam. Fil-fatt kont smajt xi ħaġa simili minix informat. Ekki. Li apparentament l-oriġini tagħha ma kienetx intended li toħloq new religion. Le. Tantu hekk li Muhammad beda jdaħħal affarijiet mill-ġismu, mill-Kristjanità u mill-ġismu ħoġ-poġ sħiħ ġifieri. Ifhimni, għamin daw ma reliġjoni ħarġu waħda mill-oħra. Ġifieri, ir-rut tagħhom jgħid kulħadd li jrid hija huwa reliġjon ġudajka. Di mhux ngħidha da Muhammad u ngħidu aħna, u dawn huwa fatti dan mhux qed nivvinta. Għadna ngħidulhom reliġjoni ta' Bramiċi ġifieri. Eżatt, ir-reliġjoni Bramiċi. The people of the book jgħidulhom l-Iżlamiċi. Il-book huwa il-Bibja, kelma waħda. Mela, Kostantinu għamel dak li wara kienu għamlu ir-rejiet Spanjoli. Qalu aħna Catholics. Jekk m'intix Kattolku, inkeċċuk mill-pajis. Għaliex? Għadha ma stawx ikollhom miljun reliġjon li jasbuha differenti, jekk tittaqqat il-pajis, titġiel il kulħadd jaħseb l-istess ħaġa. Kostantinu til-ħaġa mela 100 ta' snin qabel. Ta' qal ma ħadimix hekk għax Kostantinu kien clever. L-ewwel Kostantinu ma kienx nisrani bħalma kienu Isabella u Ferdinandu. Kostantinu sa memmiet baqa' pagan. U r-reliġjon tiegħu kienet ibbażata fuq Sol Invictus. L-lum jgħidulek li konverta. Le mu veru xejn, anzi, ħanajdlek. Kostantinu meta rebaħ Ruma, sewwa, minn Massenzju, għamel ark de trionfi għadu għem sallum. Għadu għem sallum l-ark ta' Kostantinu, ebda allużjoni għall-insara. Ebda. Ġifiri jem l-istorja kollha u da l-insara they don't figure anywhere, imkien, ma jedru imkien. U għamel statwa kbira tiegħu, mela inti għandek il-Kolosseum jgħataw. L-ark ta' Kostantinu jgħataw, u bena statwa tiegħu fiha ma nafx kemm xi solari, u ma nafx kemm ikbar ġifieri. U dak iż-żmien Arwin, għax hekk bħala Sol Invictus bir-raġġi ħerġi minn marasu. Għaliex? Għax ir-reliġjon ta' Kostantinu kienet ir-reliġjon ta' Sol Invictus, jiġifieri ix-xemx rebbieħa. Li di tfakkarni ftit ukoll li kien ġara l-Eġittu fi żmien Akhenaten, meta għamel reliġjon waħda naduraw ix-xemx. Li għalija tagħmel sens għax wara kollox aħna is-sors ta' ħajjitna hija x-xemx, aħna mingħajr ix-xemx ma neżistux. Assolutament ġifieri. U daw kienu jaraw ix-xemx bħala di provider. Anyway, mela Kostantinu baqa sakemm miet ir-reliġjon tiegħu kienet ir-reliġjon ta' Sol Invictus. Kostantinu qabel miet qal ħalli to be on the safe side. Aħjar li tagħmel għal di reliġjoni ġdida biex jekk fil-każ huwa veru li da. Insurance. Ekki.
Għal, jina, Sol Invictus musa jgħid xej, liħor jgħidlu ismajna uħed minn ta'kom u mur il-ġenna. It's as simple as that, it was a transaction. Bħal ħajtu kollha. Konstantinu ħajtu kollha kienet transazzjoni. Jina antik di u t-tini di. Uwa, kien bliedem, ħanati gost il-min jobot il-Trump. Kien daqxej Trumpjan, per eżempju, meta bena. Trumpant najdulu. Trumpant. Meta bena belt li kienet saret il-imbat il-belt il-kbira ta' Ruma, semmi għalih. Kostantinopli. Illum nitkażaw. Dak iż-żmien ħadd ma kien jitkaża. Insomma, Devalet tagħmel l-istess ħaġa. Sewwa, u anka Vilena għamel l-istess ħaġa. Dana dak ħadd kien jagħmel, dana ma xejn affarijiet ġodda ġibieri b'kelma waħda. Anyway, mela da x'għamel. Da kien jaf li daw in-nies din ir-reliġjon ġdida ballawiet l-ostra buli m'għandek taħwit ta' xejn. Sewwa, reliġjon waħda, reliġjon wieħed, da għandhom l-infrastruttura, għandhom il-connections, għandhom kollox lest, mela. Il-reliġjon ta' pagana kienet nieżla, ħadd ma baqa' jemmel l-affarijiet li kienu jagħmlu qabel, għadha hekk jiġri, waħda nieżla waħda tiela. Isma' minn dawn illum il-qudiem daw in-nies din ir-reliġjon, ma għalx di reliġjon, mhux veru saret ir-reliġjon uffiċjali tal-Imperu Ruman, hija legali daqs ir-reliġjonijiet l-oħra kollha. Ġifieri Konstantinu li qal ir-reliġjonijiet li jeżistu Ruma huma kollha legali. Mhux veru li għamel il-reġjon Nisranija. Fimt? X'ismu? Li ġara wara li peress li ommu li kienet ġejja mill-baxx. Li kienet taħdem fl-istalel meta kienet żgħira. Kienet Nisranija. Fimt? Di kienet s-sebseb sovrinneħ, bħalma sebsibitlu fuq martu. Baqatel il-libnu, spiċċa qatela il-martu ħabba ummu. Li jibdit s-sebsib l-widneħ u di kienet vera ferventi għal-reliġjon tagħha. Tantu kienet 80 sena di marret Ġerusalem, marret il-Middle East biex tfittex il-salib ta' Kristu. 80 sena. 80 sena, aħna naraw il-Santalina tfajla ek bara sabiħa ek ta' xi iktar forsi, bara flaqba taħħa 40 sena, fija tifla. Menta dik qed mara xi ħadd 80 meta marret hemm. U min jaf kemm bella affarijiet in-nistem. Biex immaġina tiġi dil-mara xieħa, għaxina timpittex is-salib ta' Kristu. Għana biex kien hemm xi ħadd għandna ħeba tas-salib. Allora sibtulek. 25 euro tara. Danu, ara fejnu. U sab xi ħadd għalloqgħod fuq u issa mbagħad meta u miġi ta' parsi għaddilek, meta tkun xi ħadd hekk faċli jadduk biż-żmien jiġifieri b'kelma waħda, anke kint l-imperatriċi. Speċjalment dak iż-żmien fejn l-aħbarijiet u x'ismu kienu ma kellekx kuntatt imkien insomma. Anyway, mela Konstantinu li jagħmel li ħalla li reliġjon issir ġifieri hu ma mponijiex għaliex. Qabel kienet illegali sorta. Kienet illegali, kien hemm ħafna persekuzzjonijiet. Għaliex kienu nies daqsxejn Troublemakers. Troublemakers, isma' jiena ma nurrax l-imperatur għax jiena Alla bissem. Għaw di kienet a political issue. Bħalma kienet il-qtil ta' Kristu, it was a political issue Ruma li ma setawx jaċċettawha. Daw biżmien tant saru kbar, tant li da Konstantinu kien clever biżżejjed qal you can beat them. Join them. This is it. This is the real history. Jiena nixtieq issib xi ħadd ieħor li stajmerini fuq dal-affarijiet ta' nixtieq ħafna. Ġifieri jiena mhux qed nippriedka, jiena qed ngħid l-affarijiet kif huma storikament. Mela, ta' raġel intelligenti li kien, qal l-ewwel ma qal da m'għadhomx band ta' daw jistgħu jagħmlu li jistgħu jismu. Ommu kienet Nisranija, però realizza li dawn għandhom infrastructure tajba ħafna. Li daw jistgħu jaqdulu r-renju tiegħu, jistgħu jaqdulu l-imperu kbir tiegħu. Meta tgħid infrastructure? Infrastructure ġifieri kellhom infrastructure bħal m'għandek l-isqof, għandek il-presbiteri. Għandhom mod effettiv ta' kif. Għandek ġerarkija. Għandhom ġerarkija li seta' jisfrutta. X'għamel? Għax inġenju. Mela, peress li ommu, u l-ommu kienu ħobba ħafna lill-ommu, għeda. X'għamel? Sfrutta din l-infrastruttura li kien hemm
biex jaqqat ir-renju. U beda bil-mod itija privileġġi, vantaġġi, flus, jibnilhom il-knejjes, fimt? Biex jidher sabiħ magħhom. Issa ftakar li tant daw il-kbarat tal-Knisja m'għadhomx l-apostli, qed nitkellmu 300 sena wara, m'għadhomx lut, dawn huwa kollha burokrati Ewropej, burokrati Rumani. Dawn meta bdew jaraw li Kostantinu, l-imperatur, qed widna kbira sewwa lill-insara, ta' ħafna nobbli. Palma jiġri llum. La hemm il-Labor fil-gvern, mela nisir laburistu. Jekk hemm il-nazzjonisti fil-gvern, nisir nazzjonalist. U daw hekk għamlu, għara kien hemm ħafna nobbli. Li bdew jindesu, u peress li tkun nobbli, in-nies jgħidu dak is-sur minnab, is-sur Mallija, da għandu l-flus, da, mela nagħmlu his off. You know, tafhem dik is-song ta' Fiddler on the Roof. When you're rich, people think you really know. You know, I were a rich man. Taf li dik is-song. Għax in-nies hekk. Mela daw, in-nies they started looking up at lejn daw l-isfijiet tal-insara. In-nies l-opportunisti ġifri nobbli u nis li jagħmlu karriera. Għalu, that is the way, da' ma taġġew l-Ingliżi u minn tagħmel karriera beda jitgħallem l-Ingliż. U l-isfijiet bdew saru burokrati Rumani. Sadattant, this is important, mela, ir-reliġjon li xi darba kienet lodija ta' dak il-ludi li kienu salbuh, għax għam kontra Ruma, qed niftehmu li saret, kif naqbad ngħid, establishment imperjali Ruman bil-barka tal-imperatur. Ara fej morna ta' bdejna hemm u spiċċajna n-naħa l-oħra. Dawk in-nies li qatlu l-da llum saru il-mexxejja tal-reliġjon jew tal-istituzzjoni kif beda da. Laħda kontra Ruma, ara kif daru l-affarijiet sewwa within 300 years. Qed niftehmu. Mela, Kostantinu peress li fetaħ il-bib l-daw in-nies, ħafna minnhom nies opportunisti. Daw kienu nies opportunisti. Għaliex? Għax meta inti kollok għaqda. U l-gvern jgħidilha jiena għal dawk in-nies, daw l-NGO, mhux se nintaxxa. X'għamel inti jekk inti opportunist? Titħol ma dik l-NGO. U tipprova titla' u tilħaq. Biss dan it-tant, daw l-insara kienu għadhom fragmented ħafna. Ma kienx hemm eġemonija għalkemm kellhom l-infrastruttura. Fimt? Imma jagħtu bejniethom. Għax inti tajt li Alla huwa wieħed, inti tajt li hemm it-Trinità, li ieħor jgħid li Kristu huwa bniedem, li ieħor jgħid li Kristu huwa divin, u da qabżitlu Kostantinu dak level li kien mhux qabel bżitlu ta' kalkolu intelligenti ħafna. Alla mara guys isma'uni xbin, s-sena tajtkom li tridu, all right, qed niftehmu. Mela issa ħanikom se nagħmlu, intom ġejjin kollha Niċea, ħallaqakom kollha dil-belt Turkija. Alla mu tridu tiddeċiedu x'se temnu. Alla ma xina ma rix taħwitaw. Alla jien għandim peru, diżardi fek, jien għandim peru ximmexxi, ma jistax ikollu dal-imbarazz kollu kaħat jgħid u tridu taqblu kollha. U ħoloq il-Konċilju ta' Niċea. Il-Konċilju ta' Niċea u dilu x-xenità kien immexxi minn pagan. L-awtorità li ġabitu u li kienet tiddeċidi xiġi aċċettatu le, kienet awtorità imperjali pagana. L-insara ma kellhom dritt ta' xejn. Ma kellhom xejn vito xadek, kellu l-vito kollu fidej l-imperatur Ruman, pagan. Li da kien jimxi fuq reliġjon tas Sol Invictus. Għaliex qed insemmija darba darbtejn tlieta. Għax il-miliet, per eżempju, dak li ħadolu l-miliet, dik kienet festa jisimha Dies Natalis Sol Invictus. Il-birthday tas Sol Invictus. Fejn ngħidu li twieled Kristu, li kienet ir-reliġjon li kien jipprattika Kostantinu.
Light, li aħna bli beda mill-Passover mill-xismu tal-Lut, dak terġa l-istess kienet festa oħra ta' Sol Invictus. U dan kienu t-nej marbutin ma' solstis ta' xita u ta' sajf. Iġifieri, ir-reliġjon li għandna llum hija reliġjon pagana, dak li aħna ngħidu reliġjon nisranija, mi reliġjon nisranija hija kontinwazzjoni ta' reliġjon pagana romana bis-simboli, ġifieri aħna ngħidu Pontifex Maximus il-Papa, Pontifex Maximus kien il-qassis il-kbir ta' Ruma, tal-paganizmu ta' Ruma. You know? Ġifieri għandek ġifieri aħna ngħidu Basilka. Fimt? Basilka kien il-qorti ta' Ruma. Ġifieri l-anġli daw il-karubini u l-puttini, mhuma xejn il-karubini tal-Bibja, xejn. Huma l-karubini ta' Ruma pagana. Mela di Kostantinu li jagħmel mhux tal-libertà lill-insara, Kostantinu li jagħmel bela ir-reliġjon, din famuża reliġjon li kien hemm li Ludija li finalment imbagħad saret u għamela reliġjon pagana biex jista' jkabbar l-imperu tiegħu. This is the real story. Min Kristu ma baqa' xejn. U tifhimha għax inti meta tara l-isfijiet bid-Damasku u tlellejxu. Issa mhux qed ngħidha biex waqqaċċetni, nsewa. Jien qed nitkellem storikament. Ġifieri minn San Ġwan li bes il-ġild tal-annimali. U Kristu ngħidu li kellu libsa waħda ħafi li mu veru xejn jaqqas, għax ma kienx hekk dik l-istorja, assolutament ma kienx hekk. Imma jew ngħidu minn ribelli kontra Ruma, issa spiċċajna biss fijiet li jridu tal-prinċipijiet, għax kardinal dak li hu wara kollox. Prinċep. Ġifieri U di baqat anka sa żmien mhux Sallum. Mela inti meta tara, inti ara l-knejjes tagħna. Rrid ngħidlek għat-titlu ta' Archbishop Prince. Sallum għada l-istess għadu. Ma l-istess għadu, sabtetilu l-Papa kellu mhux koruna, 3. it-trarenju. 3 kingdoms. Mhux waħda, 3. X'għandu x'jaqsam ma' Kristu msallab fuq is-salib. Spjegajli. Għaliex? Għax ninsew it-teoloġija, ninsew ir-reliġjon. Kien hemm evoluzzjoni. Li dik l-evoluzzjoni dan il-moviment sewwa imperatur Ruman biex jissodisfa l-ambizzjonijiet politiċi tiegħu sewwa sfruttaħ biex jaqqas imperu li kien maqsum fi 3. Fimt? U ġifieri li ġara mhux l-Imperu Ruman ikkonverta u sar nisrani, le bil-maqlub. Li ġara l-Kristjaneżmu konverta u sar pagan. U l-prova hija faċli tifhimha, l-ewwel qabel kollox it-Trinità. Mela Alla sar 3. Mu wieħed sar 3. Għalhekk imbagħad kien hemm il-xismu Tarjanu, għax Arjanu qal ma jistax ikun. Għax Alla wieħed. U jekk Alla ħolqu, jekk Alla ħoloq il-Kristu, mela xi darba Kristu ma kienx jeżisti, mela allura ma jistax ikun kbir daqs missieru, mela allura hemm taħwida. Fimt? Issa ħalli. Jalla dik biss. Issa ħalli xi mbagħad dik oħra, mela b'dan il-Konċilju ta' Niċea li kien ġifieri kellek imperatur qed imexxi kull council ta' isfiet insara. U dak jgħidulu aħna rridu ngħidu li Kristu kien ma kienx ma toġobnix bidluha. U kien jiddeċida kollox isir u x'ingħad hemm mhux veru li pereżempju għażel li Vangeli mhix vera, u sempliċement beda jiddeċiedi x'jaqbel u x'ma jaqbilx għall-Imperu Ruman biex din ir-reliġjon ġdida ssir dik uffiċjali tal-Imperu Ruman u jibqa' għaddej l-Imperu Ruman. Mhux biex tikber il-Knisja, imma biex jibqa' għaddej fi żmien u tantu hekk li l-Imperu Ruman wara l-waqgħa ta' Ruma. Dam 1000 sena oħra. Kostantinopli, damet 1000 sena oħra sakemm imbagħad rebħuha l-Ottomani.
Ġifieri, dira mhux qed noħolhom minn żdid, dan huma fatti storiċi li faċli tiddokumenthom illum għax illum qabel kienu jbellaw il-kulħadd li jridu. Għax ma kienx hawn tarif, imma llum hawn tarif kemm trid. Kemm trid. Jiena pereżempju wieħed msegwi ħafna. Dak kien teologu, nsejt ismu bħalissa. Dak kien teologu jiena niftakru jibda jitkellem fuq Kristu fuq il- Facebook sar YouTube jew hekk jew. fuq YouTube. U kien vera ġifieri pro Christianity u affarijiet hekk u da, darba minn medeta f'ħed ma da x'inhu jgħid jien. Kienet ġrat li l-istess ħaġa ma' Marlin Farrugia. Darba mort nisma' ħadd jitkellem għaddi x'inhi tajt kontra l-lejbe. Bqajt imbella. U da l-istess ħaġa. Da fil-li qed jgħid għax, da għadha beda tisma' mhux veru ta' dawk l-affarijiet. Għadda x'ġara. Għaliex? Għax da jistudja studjus. Meta tibda tistudja tibda l-affarijiet l-enti mod ieħor hu. L-informazzjoni t-tarif ġalek tiftaħ moħħok, ġalek tistaqsi jena jgħidu hekk. Sewwa, għax ma qas tebben kull ma jgħidulek, imma jna hekk iġib li fatti. Ma nistax immerjhom, ma nistax immerjhom. Li Konstantinu kien bidem ambizzjuż, veru, li Konstantinu l-uniku interess tiegħu kien li kattar l-Imperu Ruman, veru, li Konstantinu qatt ma sar nisrani li u jmut għax kien superstizzjuż par-Rumani kollha u qal isma' issa Madonna ma jmux veru da li bellajt lin-niesu. Mela ħan ikkonverti mhux nikkonverti ħan itgħammed. U sabiħa li għamdu isqof li għal ħafna żmien kien meqjus bħala eretiku Arjanu dal-famuż Ewsebju, l-isqof Ewsebju li da kien jimxi wara Arjanu li kien ġi eżiljat għax kien meqjus bħala eretiku. Għax ma kienx jemmen li Kristu kien li bentalla. Fimt? U da Ewsebju kienet li kien jimxi wara dan, għax dana l-ewwel għallu li eretiku. U ġalu l-imperatur jeżiljaħ. Imma il-segwaċi tiegħu kien għad baqa' fosthom u wieħed minnhom kien bniedem jaf kien dies u sar biċċa waħda mal-qorti mal-kort ta' Konstantinu li kien dal-famuż Ewsebju li kien tal-fazzjoni tal-Arjani. Meta miet Konstantinu għamdu wieħed li kien jimxi fuq fazzjoni eretika tal-Kristjaneżmu, qed niftehmu eretika, da qisu pereżempju għamdu jien nafallu biex niftehmu protestant. Kont nsemmi aħjar ma nsemmix imma. Jew xi ħadd ta' Jehovah Witness pereżempju, fimt? Ekki, it-tfal tiegħu ta' Konstantinu kienu followers ta' dan Ewsebju, għaliex hekk biċċa waħda mill-familja, dejjem magħhom hemm. Terġa' meta bdew il-konverżjonijiet in Central Europe, għax imbagħad taf inti fil-Medjuevu bdew il-konverżjonijiet, ħafna mill-x'isimhom hawn bil-missjonarji li konvertew il-Ġermaniċi pereżempju kienu kollha Arjani. Jiġifieri il-Kristjaneżmu kiber bis-saħħa ta' eretiku. Ta' affett li ma jgħiduhom lok imkien. Min xi xal xi konvertja, eżempju Central Europe x'kienet? Għax kienu pereżempju l-Ġermaniċi kellhom ir-reġjon tagħhom bħal Tor, Frija. Interessanti pereżempju aħna il-ġurnat tal-ġimgħa aħna bħal l-Araba għandna nies bl-immaġinazzjoni. Wieħed tnejn tlieta l-erba' l-ħamsa sitta seba' m'għandniex. Ma tajnihomx isem. Imma l-Ingliżi le, il-Ġermaniċi le. Inti għandek Thursday, Thursday, il-jum ta' Tor. Friday, il-jum tal-Alla Frija. Qed niftehmu. Mbagħad għandek is-Sibt, ovvjament, ara s-Sibt, iwa, Sabat, Xabat. Imma l-Ingliżi le, Saturn. Għax imbagħad kien hemm taħwida għax dawn kienu taħt Ruma. Il-jum ta' Saturnu. Sunday, qed ngħidu Sol x'ismu kontat Sol Victus. Ara x'taħwida, ara x'qasida hemm fil-Ewropa, fil-kultura Ewropea. Aħna għadna ngħixu fl-Imperu Ruman. L-Imperu Ruman li
ħataf setta ludija ebrajka u għamira tiegħu. U ma baqa xejn minna dik is-setta ludija oriġinali, assolutament xejn. Għax l-idea, anka l-idea ta' nħobbu l-proxmu, dik spiċċat. Palma jiġri dejjem meta jkollok gvern soċjalista jsir fil-gvern, għata jsir korrott, u jibda kolħat jisraq kemm jiflaħ, u da, dejjem hekk jiġri. Għax il-bidem huwa bniedem, bniedem li noqogħdu ngħidu għax nħobbu l-proxmu, mhu veru xejn. Jiena dejjem hekk soċjaliżmu fl-oppożizzjoni. Once tieħu l-gvern fidejh isir kapitalista tal-waħx, għar mill-kapitalisti. Dejjem hekk jiġri għax il-bidem huwa l-bniedem. U l-fatti, illum għandek innaf għandek pereżempju l-graffiti joħduha kontra l-gvern laburista li huwa soċjalist. Għamin huwa fatti, dawn huma fatti, ġu biex qed ngħid affarijiet minn żnied daw, huma fatti. Niftehmu, u diġà l-istess ħaġa, ġibri da, kien hemm dis-setta li kienet laħqet kibret għax kienet twijat sħaf l-ajru, bażikament, u nies jibilgħu kollox, sewwa kellha infrastruttura tajba, da li kif se nsaħħaħ l-imperu mfarrak għandna maqsum fi tlieta. L-ostra dik l-ikbar waħda, u ħafna minnhom soldati ostra, ħafna mis-segwaċ tagħha huma soldati. Mela jien xirrid biex imżomm imperu b'saħħdu, armata. Mela hija nirbħu bis-saħħa nbellaħħa lin-nies li nerbaħ bis-saħħa bit-tarka bis-salib bil-kiro fuqha. U bis-saħħa hekk kompla jgħix l-Imperu Ruman sal-lum hekk tara s-simboli tagħna, it-timpanu fuq il-bini tagħna, huma kollha Ruma. Evoluzzjoni Ruma. Mhux il-Kristjaneżmu mib'Ġerusalem ma ġagbu. Maħu Kristu. Fimt? Mbagħad ovvjament ġil-Medjuevu għax mbagħad biex taxxax da l-problema tagħhom għadha li daw ir-reliġjonijiet or ngħidu daw l-ideali li gudi ngħidlhom tal-kumbajja, dawn għandhom ħabta li nista' nafaw se nidħol fil-politika u imma huma fatti. Daw jispiċċaw jeżżu ċiviltà dejjem. Għaliex, għax l-ewwel qed tinserta Ruma kienet saret komda. Ħadd mmur niġġieled jien, da għandna noqgħod id-dar komdu. Kif aħna llum, kif aħna llum ġifieri. Min-naħa l-oħra kellek l-isfijiet li qed jgħidulek li tiġġieled li l-gwerra hija dnub. Għax baqa' d-dieta inti ma naftafux, imma jekk inti kont tmur għall-gwerra qed tiġġieled jiġi r-reti jekk kellek imxi ħan iġġieldu, wara l-battalja titmur tqer. Astja. Hekk kienet sal-Medju hekk kienet, taf kif inbidlet bil-kruċati. Għax il-kruċati data min jitkellem fuqhom ukoll, il-kruċati l-insara kellhom raġun. Għaliex? Għax il-kruċati marru jieħdu lura dak li kien tagħhom. Għaliex? Għax il-Middle East fej kien hemm l-Islam, dak kien nisrani, dak serqu l-Islam. ħa Ġerusalem, ħa fej il-qabar ta' Kristu, u da marru jeħelsu dak li kien tagħhom. Daw l-irnexxilhom bat parnexxilhom. This is politics, this is not religion. Dan huma fatti, dan hija l-istorja. Qed niftehmu. Ġifieri, issa, fil-kruċati waqa' dnub. Il-kruċati għalulhom, mhux għalulhom tagħmlu dnub hekk toqtlu, le, jekk toqtol Musulman ma tagħmilx dnub, għax dak qed tagħmlu għall-glorja tal-Alla. Deus vult. Ma nafx il-famuża għajta tal-kruċati. Deus vult. Alla jrida. Alla jrid hekk. Mela allura hemm waqa' id-dnu li jekk tmur għall-battalja titqer. Imbagħad aċċettaw ġifieri li tmur għall-gwerra mhux dnub, li toqtol xi ħadd fil-gwerra mhux dnub, anzi huwa xi ħaġa tajba. Din hi l-evoluzzjoni tal-Kristjaneżmu, qed niftehmu. Jiġifieri il-Kristjaneżmu spiċċa dajja fil-Ruma mbagħad spiċċa dajja far-Ruma għax biex taxxaqa inserta kien hemm il-kustjoni tal-Gots, tal-Goti, dak l-għom il-Gotik, mhux il-bini tal-knejjes nafu bih, dik ħaġa oħra. Daka il-Goti kienu tribu mill-East,
minnaħa tal-Ungerija, r-Russja, dan naħitem fuq ġifieri. Dak iż-żmien Russja ma kienx teżisti, għax ir-Russja ħafna nies ma jirrealizzawx. Ir-Russi huma Vikings, huma Danes. Fimt? Russja għax ħomor bid-daqna ħamra. Dak iż-żmien nistemmek kienu l-Goti, kienu l-Unni, kienu daw. Li ġara li l-Hans kienu għet jespandu, bdew jahdu l-artijiet tal-Goti, u daw jaharbu minn daw in-nies għax kienu nis demonjati daw il-Hans. Attila deħan kulħadd sema bih. Attila ħafna nis ma jafux li kien ġeneral Roman, per eżempju. Ma jafuix dik. Anyway, u daw ġew mal-frontiera ta' Ruma u għamlu kif ġara is-Sirjani. Isma ħija daħluna x'qed joqtluna. Ovvjament dak iż-żmien l-insara qalu mela msikin indaħluhom u jaħassru daw qed joqtluhom. L-imperatur rada l-irġiel kollha fihom dax għandi bżonn soldati għax għandi gwerra mal-Persja. U daw jidu jafu jiġġieldu. Mela daħħalhom. Ruma 50 sena wara kienet spiċċat. I mean, these are defects of history. Dawn huma t-talimiet li tagħtina l-istorja. Li aħna konvenjentement ħafna nies li jippretendu tal-intelligenti, konvenjentement jinsewhom u mhux tal-li jekk tfakkarhomlhom l intu moħħok fil-passat. Mela dejjem nafa jgħidu li ma jafx il-passat, min jinsa l-passat. Huwa kundannat li jirrepeti l-istess balji. Imma llum l-erf sar minus mhux plus li tkun għaref li tħares lejn l-istorja biex titgħallem, jgħidu lek għax inti antikwat moħħok fil-passat. Issa ħan iddependi naqra lil innifsi. Jinaw għalhekk qed insemmi. Ma this is the history, ġifieri il-Kristjaneżmu fiex wassal għal waqgħa ta' Ruma u wassal għal Medjuevu. Ġifieri, insejna l-erf kollha li konna nafu. Insejna l-filosofi Griegi, insejna kif namlu l-konkos, insejna kif nibnu, insejna kif namlu belt, insejna kif nejxu bot ċivilizzat, insejna kollox. L-Ewropej reġaw marru lura għal żmien qabel Ruma. Kważi marru lura fil-preistorja ta' diki. Dak li naf li ħafna se joħdu għabi kbira, però nixtieq min jaħseb ma jaħsbix bħali, jiġi jkellimni, jiġi jintaqam jajaw. U jgħid li mhux veru. Fl-Ewropa, għax mhux l-istess ħaġa fil-East, fl-East Kostantinopli, persi Kostantinopli kienet Ruma. Baqgħu veru kienu nsara, imma s'issa saru prinċpijiet l-ismijiet, qed niftehmu ma baqgħux jaħassram sigel l-insara, imma Ruma għax kienet teqdem teqisa l-istorja kif nara l-lub tal-Amerika u l-Ewropa. L-Ewropa sejra lura. Sewwa, din ngħidlek li għad jasal żmien l-Ewropa tispiċċa u jibqa' biss l-Amerika. U tagħmel ftit żmien l-Amerika mbagħad jibelgħuha wkoll, ġifieri għax l-imperi kollha jispiċċaw. Imma jiena nħobb inħares lej il-history għax hija mera li fiha tista' tara l-preżent. Jiena hekk nara ġifieri. Issa ta' darba u darbtej tlieta jekk hawn xi ħadd li jiena qed nitkellem fuq pjattaforma pubblika u għet najda bċerta. Nipretend li għet najda bċerta autorita. Mux l-autorita tijaj, l-autorita tal-fatti tal-istoria. Fimt? Il-reġjon kristjana, wans li daħlet Ruma, wara li fil-bidu tatbus til-Konstantinu, wara spiċċat dajfitaw. U tantu hekk li Ruma xbaqa minna l-lum. Tista' timmaġna New York isob ir-ruins ta' Ruma tal-lum. Jow Frankfurt, jow ġara da. Għax da mux ħafna żmien ta' ngħidu ġifieri within 100 sena, 200 sena ta'. Il-Kolossew ġifieri kien għadu web. Imma within 100 years ta' spiċċa ruins. Il-fora Rumani li kienu l-ġmil kolla narħaw, kolla revijiet, kolla daw saru ġebel, ruins. Għalix? X'kienet il-forza qawwija li kienet qed taħkem fuq l-Ewropa da żmien? Kristjaneżmu.
dawn huma l-fatti, dan huma l-fatti. Da b'xorta ħażina il-bniedem għandu ħabta jagħmel żball, jinsih, jerġa' jagħmlu, jinsih, jerġa' jagħmlu. Imma dawn huma l-fatti. Jiena ngħidlek ma rridx nidħol fil-lobu kollha x'inna ngħid li jiena li ngħid jiena podcast ieħor. Jiena u kombinazzjoni l-lejla se nkun nitkellem fuq programm u se ngħidha di. B'xorta ħażina il-filosofija moderna falluta kollha. Għaliex għax hija kollha mibnija fuq mhux fuq Platun. Għax il-filosofi Griegi għadhom validi tal-lum, fil-fatt illum smajt li melej għaranna bżonn nimmorru lura lejn il-filosofi Griegi. Aħna għandna filosofija mibnija fuq il-jaħasra ngħidilha jien. U l-jaħasra ma twassek għar-rawina. Xorta ħażina li hija r-reliġjon li hija l-bażi tal-Kristjaneżmu, ġifieri jiena Marx huwa l-epitom tal-Kristjaneżmu. ħafna nisma' jifhmu wieġdi u min jaf kemm hawn nies u studjużi qed jgħidu ċuċati. Bħal meta qalu li qed nitti ċuċati meta qed li x'ismu hawn dak Kirk qatlu Gramsci. Kollha qatlu Gramsci, għax Gramsci kien qal isma' aħna l-komuniżmu falla għax il-ħaddiema ma qamux kontra s-sidni, għax il-ħaddiema ma jridux il-fabriki għalihom imma jridu pagi aħjar. Falla. Nivvintaw xi ħaġa, mela nitlu fl-universitajiet. Daħlna fl-universitajiet, ħloqna ħafna filosofiji falluti, sewwa. U bis-saħħa tal-indottrinazzjoni tal-universitajiet, xellugin, tilna l-Charlie Kirk. Għax, this is it. Mimma jaqbilx jiena mhux nisfida nitlob parku btejja li jilqa l-istadina, qed ngħid challenge, stadina. Mhux hekk challenge kif, ma ħanatu jew. Le, stadina li jiġi jaw, nintaqaw. U ikissir nħu gosti li jalla għandi żball. Kienek ngħid jalla għandi żball. Ma nibża li lien. Għamin, meta tagħmel 73 sena b'd-dinja u skorrajt ħafna affarijiet jiġru waħda wara l-oħra, tibda u mhux ġejt out u mimma tkun attent tara x'inhu jiġri tipprova tifhem affarijiet. Tibda tara l-affarijiet u mbagħad tibda tqabbel ma x'ġara fil-passat u hekk. Naħseb jien tibda tara affarijiet mod differenti hu. Naħseb jiena. Jalla għandi żball. Jienek ngħid jalla għandi żball. Li għadha ħammut u meta u mur l-ġenna u jiena naħseb id-dinja mitoloġija bħalma kienet il-mitoloġija għax anka l-istejjer ta' Kristu affarijiet hekk meta tara ġifri saħmur qabel ħafna meta tara l-idea ta' Kristu li huwa t-tifel ta' Alla u Mara. This is a recurring story fil-mitoloġija Griega, per eżempju. It's recurring li għandek il-Zeus jinżel u jara Mara, ġak mill-lieda ma jinżax jara Mara, u jnika u jagħmel baby u jitweled dak il-hero liħor u dem jispiċċa jmut. Għax dik is-sabi ħaġibi. Għamin, fimni, illum għandna taħlita ta' li ġara Konstantino li għamel, he hijacked idea moviment nazzjonalistiku ludi u bidlu f'mitoloġija Rumana. Kien intrapreneri l-allar. Kbir, kien ambizzjuż, dak kien raġel ambizzjuż ħafna. Dak kienu 3 imperaturi. Jara l-opportunità miż-żobb. Mela, kienu 3 imperaturi, nej l-oħra eridhom. Uħa kollox fideħ. Meta xi ħadd ġiseb siflu f'widneħ li jibnu se jipprova jaqlibielu, qatlu bideħ. Qatlu. Meta ummu qatlu isma' mhux vera ta' dik il-mara li għandek issa ta' mhux veru li joqtlok it-tibe, qatel lejla. Danu Konstantinu, ġibra kien hemm ambizzjuż li għalih end justifies the means. Ma kien hemm xejn Nisrani Kristjan fih, xejn. Tas kemm kien hemm fl-ewwel isfiet. L-isfiet kienu nies opportunisti, mhux qed ngħid ma kienx hemm nistwajbin tali kienu jemmnu b'dawn l-affarijiet, imma jiena biex tispiċċa. Ma dawk ġeneralment huma n-nies li jibqgħu lura, mhux. Iva, normalment huma dawk li jibqgħu. U tantu hekk fakkartni f'xi ħaġa. Tantu hekk li għalhekk inħolqu l-ordnijiet monastiċi. L-ordnijiet monastiċi qed ngħidu l-oriġinali sewwa, ġifieri l-Franġiskani pereżempju, dawk fil-Medjuevu.
Imma ta' San Benedettu, ta' Sant'Ugustin. Sant'Ugustin kien ċittadin Ruman minn Hippo. Fimt? Għaliex inħolqu l-ordnijiet li għadhom ma nasallum, l-Agostinjani, il-Benedettini, għadhom ma nasallum daw. Daw at one point il-fondaturi tagħhom ħarsu lej il-Kristjaneżmu. Għallu da mhux ta' Kristu. Da mhux qed ngħidu jien, dan għandna xhieda sallum. Sallum, għadamana. Għallu da mhux li għalilna Kristu, da mhux li mħabba ta' le ta' għalle aħna we reject this. Telqu u marru jgħixu fid-desert biex jimxu wara Kristu. Daw kienu l-veri insara li kienu jemnu l-ispijiet u l-kbar, daw li telqu warbu kollox u marru fid-desert. Sant'Ugustin kien isqof ta' Hippo, ġibda kien wieħed mill-prinċpijiet ngħidlu tal-Knisja ta' dak iż-żmien. Ġifieri kellu ċerta awtorità. Influenza wkoll. Sewa influenza. Ma fatt kien jiġġiet kontra l-Manikej u kontra mhux Manikej x'kien jisimgħu, jekk mhux l-Arjani stess. Ġifieri kontra at one fine day qal isma' maj, imma għamli bingelaj. Jien qed ngħix f'gidba. Da mhux li għallimna Kristu. U telaq. Tantu hekk jekk tara daw kollha wara l-Agostinjani pereżempju u anke l-oħrajn kollha qed ngħidu għal dawk tal-bidu, għax pereżempju d-Dominikani dawk ġew wara. Dawk ġew fil-Medjuevu. Met ngħid l-oriġinali, pereżempju l-Agostinjani hija waħda mill-ewwel x'isimhom ta' patrijiet, dak ngħidlhom patrijiet illum, sewwa patrijiet. Dawn ma kinux bil-forsi ikunu qassisin li qazzu, daw sa kienu jkunu nies lajċi, mbagħad ikkopja l-idea San Franġiskin, sewwa. Ektar għal-isem tal-Agostinjani hija ordine OI Eremitarum Sancte Agustine. Ġifieri ordni tal-eremiti ta' Sant'Ugustin. Jekk tmur l-Eġittu hemm hekk patrijiet li ħafna minnhom illum qasadhom magħhom ma' Kopti. M'għadhomx insara bħanna biex ngħidlu hekk ħadu triq oħra. Imma dawn huma n-nies li għadhom sal-lum jirrifjutaw li jgħidu li huma parti mill-Knisja ta' prinċpijiet u ta' Damaskijiet u ta' Lussu. Issa ħallim bad l-Agostinjani u l-patrijiet l-oħra biż-żmien. Biex hekk amalgamaw ma tistaġibx. Pereżempju San Franġisk ħafna nies ma jabuhiex. San Franġisk kellu rivoluzzjoni ta' fiż-żmienu ta' daru għalih ta'. Għadar jibdew jiexu fil-konvent. Għallom di kontra tal-lim li għetnajdilkom, di kontra tal-lim ta' Kristu. Għalek l-insa, il-Franġis kan hemm il-minuri, hemm ħafna differenti, hemm il-Kabuċċini. Salluma taw Kabuċċini li jiexu, nomads jorqdu barra. Għadhom sallum, bħal San Franġisk. Għaliex, għax l-idea kienet li aħna nirrifjutaw, narmuha il-Kristjanità, il-fatt ta' San Franġisk mar qudiem il-Papa għallu tiġġanninisti. Tiġġanninisti għallu. Imma insomma, kien dara jikollu jixrob kemm irid u nisa kemm irid u baqa' hemm għallu bravu, proset sabiħ, proset. Ħallu ħajmur bi-kwiet u ħallu ħalli mhux hekk għrid, għalik mhux xorta, jgħid multi mhux tajjeb, kwiet. Issa, għaw minn qed jitkaża forsi, jew minn qed joħodha kontrija, però il-fatti huma fatti. U ħana qabbek. Grazzi Salf. Grazzi lilek.